jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom biex issegwu din it-tieni serje ta' Kwarta mal-Kelma. Serje li permezz tagħha sejrin interqu fil-Vanġelu skont San Mark u li ser tidher kull ġimgħa fuq il-paġna Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex u fuq il-YouTube tal-istess Djoċesi. Fl-ewwel sensiela għal min segwina irriflettejna fil-qosor fuq il-Vanġeli kollha li jitkellmu mid-deriet ta' Ġesu wara l-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. F'din it-tieni serje sejrin inħarsu għal darb'oħra sejrin nitfgħu il-ħarsa tagħna għal darb'oħra fuq Ġesu kif irrakkuntat mill-Evanġelista San Mark. Se jkollna ċans naraw ftit l-eżorċiżmi ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Mark, il-fejqan fiżiku li Ġesu joffri u kif jirrakkontah l-istess Evanġelista, sejrin naraw ftit xi mirakli ta' Ġesu biex imbagħad nagħlqu billi nagħtu titwila lejn il-paraboli li Ġesu jgħallem dejjem skont il-Vanġelu ta' San Mark. Imma bħalma nagħmlu dejjem ejjew nibdew ir-riflessjoni ċkejkna tagħna billi nagħmlu talba ċkejkna lill-Ispiritu Santu. F'din it-tieni sensiela ta' Kwarta mal-Kelma għażilt li dejjem nibdew b'talba ċkejkna lill-Ispiritu Santu li kien kiteb il-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II f'eluq l-enċiklika tiegħu fuq l-Ispiritu Santu. Spiritu Qaddis, int il-ħarries tat-tama. Fil-qalb ta' kull bniedem inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti imħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, Spiritu tas-Slim, imla l-univers u lilna bl-imħabba u l-paċi. Amen. Kemm huwa siwi illi qabel ma nersqu lejn il-kelma t'Alla dejjem nitolbu lil dak illi nebbaħ lill-awturi sagri biex jiktbu din l-istess kelma li tagħti l-ħajja, jiġifieri l-Ispiritu Qaddis ta' Alla. It-tieni sensiela ta' Kwarta mal-Kelma fl-ewwel 4 kwartiet biex ngħid hekk sejrin inħarsu lejn l-4 rakkonti illi fihom l-Evanġelista San Mark jitkellem dwar l-eżorċiżmi ta' Ġesu. Fil-fatt illum sejjer niftaħ l-ewwel kapitlu tal-Vanġelu skont San Mark mill-vers 21 sal-vers 28. Ejjew niftħu qalbna u nisimgħu x'jikteb l-Evanġelista San Mark. U daħlu Kafarnawm. Malajr fihom is-Sibt daħal fis-sinagoga u qagħad jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu. Għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjad u jgħid aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqlidna? Jien naf min int il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ikkmandah iskot qallu u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispiritu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta'. Sa lill-ispirti ħżiena jikkmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu
malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Din hija s-silta sabiħa tal-Vanġelu skont San Mark. Interessanti illi propju fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu fil-Galilija l-Evanġelista jażel li jippreżenta lil Ġesu qed jgħallem u bis-saħħa tal-qawwa tal-kelma tiegħu jagħmel l-ewwel eżorċiżmu tiegħu. Li kieku kellna nsaqsu lilna nfusna imma x'inhu l-kuntest, il-kontorn ta' din is-silta ta' dan l-eżorċiżmu propju fl-ewwel kapitlu ta' San Mark. Jekk aħna niftu l-Iskrittura, il-kontorn huwa Ġesu jibda il-ministeru tiegħu billi jsejjaħ għall-indiema iż-żmien huwa mitmum, is-saltna Talla waslet indmu u għemlu fl-Evanġelju, u mbagħad l-Evanġelista jirrakkontana s-sejħa tal-ewwel 4 sajjieda bħala apostli, Pietru uħuh Indri, Ġakobu uħuh Ġwanni u lil Zebedew, u eżatt wara dan l-eżorċiżmu l-Evanġelista jippreżenta lil Ġesu ifejjaq in-nies. Ekku tindunaw li għandna l-essenza tal-Ministeru ta' Ġesu. Predikazzjoni b'kelma qawwija, fejqan fiżiku bħala sinjal tal-wasla tas-saltna Talla u mhux biss fejqan fiżiku imma anki eżorċiżmu illi jagħmel Ġesu. Tinsewx li l-Evanġelisti kienu jemmnu l-eżistenza tax-Xitan u allura dejjem jippreżentawna hemm differenza bejn il-fejqan fiżiku li joffri Ġesu u l-eżorċiżmi tiegħu. Wieħed mir-raġunamenti li jġibu dawk li ma jemmnux fl-eżistenza tax-Xitan jgħidu li l-eżorċiżmi ta' Ġesu fil-Vanġeli fil-fatt huma mod kolorit ta' kif jippreżentaw lil Ġesu qed ifejjaq mart li forsi ma kinux jifhmu fih, pereżempju il-mart mentali. L-Evanġelisti ma kellhomx din il-problema. Għalihom hemm differenza netta ċarisma bejn fejqan fiżiku u ħelsien mill-ispirti ħsiena. Raġunamenti li nagħmlu aħna spiss li nemmnu fl-eżistenza tax-Xitan huwa ma kemm kien hemm nies ipposseduti fi żmien Ġesu. Jien dejjem inwieġeb hekk fid-dawl anki ta' dan il-Vanġelu, dejjem inwieġeb u ngħid ix-Xitan min-natura tiegħu jinħeba. Anzi, aktar mal-bniedem jgħid li ma jeżistix, aktar jixxala u jieħu pjaċir. Ix-Xitan però dejjem ikollu joħroġ ruħu għad-dawl li jinkixef fil-preżenza qawwija ta' Ġesu. U għalhekk fil-Vanġeli u anke fl-Atti tal-Apostli jissemmaw ħafna l-eżorċiżmi kemm ta' Ġesu kif ukoll tal-Apostli tal-Knisja tal-bidu. Għaliex fejn hemm il-preżenza qawwija ta' Ġesu, l-ispirtu ħażin ikollu jinkixef biex imbagħad bil-qawwa tal-istess isem ta' Ġesu ikollu jitlaq. Għandna eżempju ċar fil-Vanġelu li għadna kif smajna. Ġesu bħalma kien jagħmel spiss kien qed jgħallem fis-sinagoga ta' Kafarnawm. Tinsewx illi Ġesu mill-Vanġeli nafu li telaq minn Nażaret minħabba nuqqas ta' fidi tan-nies tar-raħal tiegħu u qisu Kafarnawm saret il-belt tiegħu, iċ-ċentru tal-Ministeru Pubbliku tiegħu. Kafarnawm il-belt fejn kien joqgħod Pietru, din il-belt jew raħal kbir mibni ma' xatt il-baħar tal-Galilija fejn seħħew ħafna ġrajiet tal-Evanġelju marbuta mal-persuna ta' Ġesu. Ġesu kien qed jgħallem. Il-kelma tiegħu kienet qawwija. Tantu hekk li n-nies kif smajna baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu. Għaliex għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Kienet kelma qawwija, kelma li tinfet il-qlub, kelma setana, kelma li taħġeb lin-nies għaliex
kienet kelma mhux ġejja u mhux imsaħħa mit-tagħlim ta' malmin oħra, ma kienet kelma mogħtija b'awtorità tal-iben Alla magħmul bniedem. U tant kienet qawwija din il-kelma illi raġel li kien maħkum minn spiritu ħażin hekk proprju f'dak il-mument ix-xitan ma jiflaħx il-preżenza tal-kelma qawwija ta' Ġesu. U kif ngħidu aħna jimmanifesta ruħu anki pubblikament quddiem in-nies. Jaffronta lil Ġesu, jkollu joħroġ għad-dawl u kważi brabja jgħid aħna x'għandna x'naqsmu. Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna, jien naf min int, il-qaddis ta' Alla. U x-xitan jipprova jagħmilha tal-bravu. Juri minnu verament Ġesu. Forsi hawn min jirraġuna għaliex Ġesu ma ħallekx jitkellem. Kien qed jgħid il-verità fuq Ġesu, jien naf min int, il-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu bħalma jagħmel dejjem fil-Vanġeli u bħalma jagħmlu l-Apostli fl-Atti tal-Apostli qatt ma jaċċettaw xhieda anki jekk hija tajba li ġejja minn sors minn għajn negattiva, li ġejja mix-xitan. Lil dan ix-xitan li kellu joħroġ għad-dawl minħabba l-qawwa tremenda tal-kelma ta' Ġesu, Ġesu b'awtorità, bl-istess awtorità tal-kelma tiegħu li fis-sinagoga ta' Kafarnawm għaġbet lin-nies, ekku. Ġesu jaffrontah u b'kelma setana ikeċċih. Ġesu ikmandah kemm hu sabiħ. Iskot, qallu. U oħroġ minnu. U bħalma jiġri spiss fl-eżorċiżmi ta' Ġesu, l-ispirtu ħażin li r-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. Ekku dak il-bniedem jiġi liberat, jiġi meħlus minn din il-preżenza errieda ta' dan l-ispirtu ħażin. Ir-reazzjoni tan-nies dan minnu, din narawha kontinwament fil-Vanġelu skont San Mark. Dan x'inhu x'tagħlim ġdid mogħti bis-seta sa lill-ispirti ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U jikkonkludi San Mark kif diġà smajna u l-fama tiegħu malajr xtellet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Ġesu qawwi fil-kliem u fil-għamil. Ejjew inħallu din il-kelma, dan l-ewwel eżorċiżmu ta' Ġesu idawwa lill-ħajja tagħna. Dak li jagħmel Ġesu fis-sinagoga ta' Kafarnawm jagħmlu wkoll illum. Qatt irriflettejna li kull darba li nisimgħu b'fidi il-kelma setana ta' Ġesu huwa Kristu nnifsu li qed ikellimna, anzi dik il-kelma ġġibilna f'ħajjitna kemm fil-liturġija, kemm fl-Ewkaristija, kemm meta aħna naqraw u nimmeditaw waħedna individwalment jew bħala familji fuq il-kelma ta' Alla. Huwa Kristu illi qiegħed f'nofsna. U bħalma kien preżenti fis-sinagoga ta' Kafarnawm b'kelma setana anki llum f'ħajjitna jekk niftħu qalbna huwa preżenti bl-istess kelma setana illi iva lix le. Kapaċi ddawwa lill-ħajjiet tagħna, kapaċi tkeċċi mill-qlub tagħna il-ħasem moħbi illi għandna ġo fina. Kemm għandna bżonn il-kelma. Quddiem id-difetti tagħna, id-dnub tagħna, xi kultant il-ħasen moħbi tal-qalb tagħna. Kemm tkun sabiħa jekk ikollna l-kuraġġ inqegħdu ruħna fil-preżenza ta' Ġesu, fil-preżenza tal-kelma setana tiegħu. Aħna nemmnu li hija kelma li anke llum kapaċi mhux biss iddawwalna, ma kelma li kapaċi tfejjaqna, kelma li kapaċi teħlisna.
insellmilkom.